frar li jadda għajla fawar il-bjar dan għaliex matulu tkejlu bis 7.8 mm ta' xita. Dan ix xart nizzel fil-rekord meteoroloġiċi bħala s l-aktar frar xot mill-1923 li lawn. F-xitwa meteoroloġika konsiderevolment xotta fejn matula tkejlu 141 mm ta' xita, xejn aktar min-nofs la mod mistenni għal dan l-istagġun fil-waqt li xċita kienet pjuttost karsa, is sijat ċemxin ma naqsux, ma tu l-istagġun ta' xitwa tkejlu 567 sijat ċemxin, li fisser li kienet ċitwa aktar imdawla minn norma klimatika. L-aktar temperatura baxxam kejla kienet dik ta' 5.8 fil-15 ta' frar, fil-waqt li l temperatura kienet 25.8 u tkejlet fil-19 ta' jannar. Dawni t-letċur li għaddew kienu aktar sħan minn li mistenni, Temperatura tal-arja medja ta' Deċembru tkun 15.3, ta' Jannar 14.1 u ta' Frar tkun 14. Fil-waqt li Deċembru u Jannar kienu mirjiħa aktar mill-mistenni, Frar kien xar aktar kalm fejn il-veloċita' medja tarriħ riħ il-9.3 notz minn flok il-norma ta' 9.5 notz. Dan fil-waqt li l-bufura tarriħ massima kienet dik ta' 1.40 notz mill-majistral li tkejlet fit minja ta' Frar.